Kien l-Albaniż Kien Muka li spara lill-vittmi meta kont għadni fil-karozza, smajt l-isparaturi meta kont qiegħed fil-Volkswagen. Fil-qorti ir-raġel mill-Maċedonja ta' fuq stqar li ma kienx jaf fejn sejrin u x'kienu se jagħmlu t-tnejn l-oħra. Kienet operazzjoni mhux pjanata u li lilu ġabruh meta kien għaddej taslima bil-kelb u waqaf Muka bil-karozza u qallu li kienu sejrin jagħmlu xi ħaġa biex jaqilgħu il-flus. Din kienet il-verżjoni li ta' Viktor Dragomanski quddiem il-maġistrat ġew mifsut meta bdiet il-kumpilazzjoni fil-konfront tiegħu. Dragomanski huwa wieħed mit-tliet suspettati fil-qtil tal-koppja Chris Pandolfino u Ivor Maġioski li nstabu fadira demm f'darhom stess ix-xahar li għadda f'taslima. L-akkużat qal l-ispettur James Grek li meta ra lil Muka bil-pistola f'idejh qallu biex joqgħod attent u mhux jaqbad u juża. Fix-xhieda tiegħu Dragomanski insista li Muka u Danis daħlu ġewwa u sema' t-tieri sparati waqt li kien fil-karozza jistenna. Ftit tal-ħin wara Christiansen mar ħdejh fejn il-karozza u qallu biex imur miegħu. Huwa mar u kif daħal fir-residenza ra l-ewwel vittma. Muka kien fuq fil-kamra tas-sodda l-Albaniż ħareġ u qallu biex imurru lem. Din il-verżjoni tal-fatti tbiddel kompletament dak li kien qal f'konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà meta kienet ingħatat l-impressjoni li skont is-CCTV daħlu tliet irġiel fuq il-koppja meta fil-verità kienu Muka u Christiansen biss li daħlu fuqhom. Imbagħad Dragomanski ġie wara meta sejħulu. Flimkien mal ispettur James Grek hemm l-ispettur Colin Sheldon li qed jinvestiga dan il-każ filwaqt l-avukat Joe Brinkat qed jidher għal Dragomanski. L-avukati Joe Giglio u Roberta Bonello qegħdin jidhru bħala parte ċivile għall-familja. Il-kumpilazzjoni se tkompli fil-25 ta' Settembru li ġej.